Fil-ġimgħat li ġejjin, l-uffiċjali tal-Aġenzija l-Infurzar Lokali, l-ESA, se jibdew ikunu fit-toroq bl-speed guns, bilan li jkomplu jonqsu l-inċidenti fit-toroq f'ċertu żoni sinonimi ma' każijiet li fihom iweġġew sewwieqa u anki nies li jkunu għaddejjin fit-toroq. F'intervista ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-ESA Svetlik Flores spjega li l-speed guns jaħdmu bl-istess sistema tal-speed cameras li għandhom radar li jara fil-veloċità ta' vettura li tkun għaddejja f'ħin partikolari. Id-differenza ewlenija hija li l-kameras huma fissi filwaqt li l-speed guns joffru mobilità minn post tal ieħor. Id-differenza li qed naraw aħna fl-oġġett il-mobli huwa li bih għandek iktar flessibilità li m'iniex qed nifoka fuq triq partikolari fejn aħna nafu li fil-passat dawn kollha ġew implementati f'żoni li jkunu suġġetti għal numru ta' accidents, però din id-darba qed inħarsu wkoll lejn l-użu tal-speed guns f'żoni li huma daqsxejn iktar ma ngħidulhom hekk antipatki fejn ikun hemm iktar abbuż u sewqan eċċessiv bħal żoni residenzjali. Flores spjega li l-veloċità li suppost tkun għaddejja biha karozza hija determinata f'kull triq u allura m'hemm xejn bil-liġi li jgħid li sewwieq għandu jkun marraf jekk ikun qed jintuża speed gun f'xi triq partikolari. Il-fatt li jkun hemm it-tabelli jkun qed jgħinu lis-sewwieqa biex dak li jkun jaraf illi isma' qed isir monitoraġġ iktar minn normali f'din iż-żona, però ma jfissirx illi wieħed irid jimplementa numru tabelli b'mod obbligatorju. Aħna naraw illi mhux għax għandek il-kamera inti għandek is-suq veloċità tajba, imma għax salvagwardja għalik u għall-persuni l-oħra. Dawn l-speed guns diġà bdew jintużaw mill-pulizija fl-aħħar jiem u nħass il-bżonn li jiżdiedu anki bis-sem tal-ESA biex jiġi evitat sewqan eċċessiv f'żoni partikolari. Propju inħass minħabba l-sewqan eċċessiv li ninnutaw f'ċerti żoni u partikolarment f'żoni residenzjali li jkun qed joħolqu periklu kemm għax-xufier per se kif ukoll għall-persuni oħra jkunu qed jużaw dik it-triq bħal pereżempju viċin l-iskejjel jew viċin f'żoni fejn għandek crossroads għall-argument fejn wieħed hemm bżonn li jpoġġi iktar attenzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-ESA kompla jispjega li ċitazzjoni tingħata bħal kull kontravenzjoni oħra li tista' tintbagħat bil-posta jew jitwaqqaf ix-xufier fuq il-post u jiġi avżat dak il-ħin. Effettivament, taħdem l-istess eżatt bħal kull kontravenzjoni normali, ġifieri min ikun irreġistrat fuq is-sistema l-online jirċievi l-email u l-SMS u jekk li jirċievi l-kontravenzjoni bil-posta. Minn hemmhekk imbagħad nilqgħu il-proċess kollu relevanti li jimxi wara kull kontravenzjoni. Ġifieri jekk bniedem iħossu li dik il-kontravenzjoni ma ħarġitx b'mod korrett, mikollu ċans li jappella wkoll bħal kull ċitazzjoni oħra. Fosthom għandek l-appell permezz tal-petizzjoni, imbagħad titla' tribunal jew petizzjoni wara u anki fil-qrati tal-Manta.